Aħbar tajba għal bit-traċedja li ħasdet ħajjed Graziella u Felin Malija, dan hekk kif Eli ibn Felin ġie rilaxxat mill-isptar Mater Dei fejn kien ilu sa mill-Ħadd li għadda. Għadha rikoverata Lucy l-bużnanna ta' Eli li tiġi wkoll Graziella u n-nanna ta' Felin. Lejliet il-funeral li sar l-erba' jiġi operata b'suċċess minħabba l-ġrieħ li ġarbet. L-erba' wara l-aħħar tislima li żewġ vittmi żabbarin oħt Felin, Antonia, iddikjarat li ma tafx kif se tgħix ħajjitha, iżda wedet li se tibqa' tieħu ħsieb lil Eli blozza u l-imħabba li kienu jagħmlu huma. Stqarret li tinsab ċerta li Graziella u Felin se jibqgħu preżenti biex jgħinu lilha u lil George li fit-traċedja tilef kemm lil martu għal 35 sena kif ukoll lil waħda minn uliedu. Ħarsu kemm lili u kemm lil Antonia sabiex nibqgħu unjoni u nrabbu bejnietna lil dak l-anġlu li intom fdajtulna fidejna, stqar George.